Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, nsellimlek u nilqek għall-programm tagħna. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Flimkien ngħidu din it-talba sabiħa żissemmija. U Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox, ħajjoġbok nissel f'din ruħi il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak, irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Inkomplu eżis semmija, naraw din il-qaddisa x'għandha xi tgħidilna llum. Qiegħda tallimna ferm kif jien u int għandna nintrabtu mar-rieda qaddisa talla. Qed tallimna wkoll kif moħħna għandu jkun dejjem biex f'dak li ngħidu, nagħmlu u nsofru f'kelma waħda f'kull ċirkostanza li nkunu ninsabu fiha nippruvaw bihom nagħtu gost lil Alla. Qegħdin fit-8 ta' Awwissu u din il-qaddisa tgħid lill-oħta Pauline illum oħt qiegħda naħseb fuq ħajti li moddija, fuq l-att ta' kuraġġ kbir li darba kont għamilt fil-miliet, għax wara l-mewt ta' Umma Teresa kienet saret ferm sensittiva, hija xtaqet ferm teħles minn din is-sensittività eċċessiva. U dan ġara propju fil-miliet tal-1886. U din il-grazzja hija sejħila il-grazzja kbira tal-konverżjoni tiegħi. Tkompli tgħid ġieni f'moħħi it-tifħir li ngħata lil Ġuditta li jgħid inti mxejt b'kuraġġ ta' raġel u qalbek ġiet imsaħħa. Ħafna rwieħ jgħidu m'għandix is-saħħa li nagħmel dan is-sagrifiċċju. Ħajamlu mela, tgħid Teris, dak li għamilt jien. Jisfurzaw biex jagħmlu ħilithom kollha Alla żgur li dejjem jagħti dik l-ewwel grazzja li tagħtihom il-kuraġġ li jagħmlu xi ħaġa. Imbagħad il-qalb tiġi msaħħa u jgħaddu minn rebħa għal rebħa. L-għada mbagħad tgħid lill-uħta li kieku sidna l-Mulej u l-Verġni Mbirka ma marrux huma wkoll għal xi jikla, qatt ma kont nasal biex nifhem id-drawwa li tistieden lill-ħbieb għall-ikel. Li jidilli li sabiex nieklu biex ngħixu għandna aktar neħbej jew għall-inqas nibqgħu fi djarna, li naċċettaw xi stedina. Iva, ma jimpurtax, imma biss ħalli nitkellmu flimkien, nitħattu fuq l-espressjonijiet u l-esperjenzi tagħna f'xi vjaġġ u fuq it-tifkiriet tagħna, jew biex nitkellmu fuq il-ħwejjiet spiritwali. Tgħid kont inħossni nitħassar lil dawk li jkunu jaqdu lill-oħrajn f'xi ikla kbira. Jekk xorti ħażina ħallu jaqa' xi qtar fuq id-dvalja jew fuq xi ħadd mill-mistednin, kont nara li nsiet id-dar tħares lejhom bl-ikraħ. Daw l-imsejkna kienu jiħmaru bil-mistħija. U waqt li nħoss taqliba kbira fija kont ngħid lil innifsi u dan il-bot li hawn fuq dil-art bejn is-sidien u l-qaddejja. Juri biċ-ċarta li hemm din joħra fejn kulħadd jitqiegħed f'postu skont il-merti ta' ruħu, fejn kulħadd joqgħod bil-qiegħda għall-ikla kbira tal-missier tas-sema. Imbagħad x'għaddej għad ikollna la darba Ġesu qal li hu jgħaddi qudiemhom iservihom. Dan ikun waqt
għal-fuqra kollha u l-aktar għaċkejknin biex jiġu mħallsa sewwa ta' l-umiljazzjonijiet tagħhom. Kien id-disa ta' wissu Pauline tajt. Dwar il-qagħda tagħha qed il-ġellied tagħna mhux f'siktu weġbitni. M'iniex xi ġellied li tqabad bl-almi tad-dinja ta', iżda bix-xabla tal-ispiritu li hija l-kelma ta' Alla. U din il-marda ma setax tħallini bla qawwa hekk li propju l-bieraħ fil-għaxija użajt ix-xabla tiegħi ma' waħda novvizza qedtilha jien semmut bl-armi f'idejja. U din Terezin dwar il-manuscript tagħha qalt li tgħid Pauline, fih ikun hemm xi ħaġa għall-erwieħ ta' kull xorta minn barra għal dawk li jimxu minn traqat barra mill-ordinarju. Bad bċertu fih daret lej Pauline u qalt l-oħt, inti jerġajt sir talija dak li kont fit tfuliti, ma nistax infissillek x'siwi għandek għalija. Kella bżonna hux li din uħta ikbar minna biex tissolleva fid-dbatijiet tagħha. Bad Pauline tajt, kien hemm min qalilha li kienet qaddisa, wieġbet, le, qaddisa minix, qatt ma wettaqt l-azzjonijiet tal-qaddisin, jien ruħ ċkejkna ħafna li Alla oġbu jsawwab fija l-grazzi tiegħu. Dak huwa li jien, din hija l-verità kollha kif għad taraw fis-sema. Fl-10 ta' wissu Pauline tgħidilna oħti kienet qiegħda tħares lej Santa ta' Teofan Venard li kien imdendla mal-purtira tas-sodda. Il-missjonarju kien jidher qed juri s-sema b'subaħ u Teris qalt li oħt, temmen li jafni dan, ara x'qiegħed juri, kieku kien jafni ma kienx ikun jista' jieħu din il-qagħda. Bad Pauline tajt, qedtilha li kienu qegħdin jgħidu li l-erwieħ li jilħqu l-imħabba perfetta bħala jaraw is-sbuħija tagħhom u li hija kienet fosthom. Lili qalt li tgħid Pauline, liema sbuħija. Jien ma nara ebda sbuħija fija oħt, nara biss il-grazzi li tani Alla, dejjem jiġri li jintom ma tifmunix sewwa, ma tafux għalhekk li jiena daqsxejn ta' żerrija żgħira. U b'dispjaċir Pauline tajt, billi jien kelli moħħi mxerred f'dak il-ħin ma stajtx nikteb it-tifsira li s-suktat tatini b'dak li qalt li. F'mument minnu, din Terezin, waqt li tat ħarsa ħelwa ta' għena lejn is-Santa ta' Teofan Venard qalet, imma u waqfet. Uħta ċelin, pala Sor Genoveffa staqsieta, għaliex qiegħda tgħid, imma weġbita. Għax kull darba li nħares lejh nara qisu qiegħed iħares lejja wkoll. Imbagħad ikun qisu qiegħed jemiżni bħarsa brikkuna mill-ġenb ta' għajnejh. L-għada Pauline tgħid, jien flimkien ma' Ħuti konna qegħdin nuru Santa ta' Giovanna d'Arco fil-ħabs. Qaltilna, il-qaddisin jagħmlu li kuraġġ ukoll fil-ħabs tiegħi. Jgħiduli sakemm iddum fiċ-ċib ma tistax taqdi l-missjoni tiegħek, iżda il-qudiem wara mewtek ikun iż-żmien tal-ħidma u r-rebħiet tiegħek. U komplet qiegħda naħseb
fi kliem ta' Sant Ignazju ta' Antjokja li qal: jiena wkoll għandi nkun mitħun permezz ta' tbatija ħalli nsir il-qamħ ta' Alla. Waqt il-matuti qalt li tajt Pauline: kieku taf xi tfisser għalija imma dejjem ngħidlek l-istess ħaġa oħt. Din Teris kienet spiss toħroġ dawn il-frażijiet ħelwin lill-oħta Pauline. U żjed tard tgħid lil Pauline: kon qiegħda nkellimha fuq il-ġenna. Pauline kienet qed tkellimha fuq il-ġenna. U Sidna l-Mulej u l-Verġni Mbirka li qegħdin hemm fuq bir-ruħ u l-ġisem. Ħadet nifs qawwi Teris il-ġewwa u qalet u waqfet. Qedtilha tgħid Pauline: trid tfehmni li qiegħda ssofri ħafna minħabba t-tiġrib ġewwieni tiegħek? Iva, għandu jkollu dawn il-ħsibijiet minn iħobb daqshekk lill-Alla u l-Verġni Mbirka. B'dana kollu jien ma noqgħodx nieqaf fuqhom ta' dawn it-tentazzjonijiet. Għax din uħta Pauline kienet dejjem imnikta fuq it-tentazzjoni kontra l-fidi li kienet issemmila oħta ċkejkla. U dan it-tiġrib ġewwieni tal-Qaddisa rat kif tfissru bl-akbar reqqa Pauline matul il-proċess tal-beatifikazzjoni ta' oħta. Il-11 ta' Wissu u Terezin spontanja qalet lill-oħta Pauline: jien dejjem sibt li inti tqiegħed ħeġġa żejda f'kull ma tagħmel oħt. U din widbita veru, kont qiegħda naħsel xi ħwejjeġ u niffatika veru oħt. Ma żjed il-qudiem Pauline tgħid: kont qiegħda ngħidilha li wara mewta aħna il-kol konna se nkunu aktar twajba u li l-komunità kienet se tiġġedded. Qalt li tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut hi tibqa' weħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Vrus u ġvera dawn mill-Vanġelu ta' San Ġwan kienet mitla tal-Vanġelu eżis semmija din il-Qaddisa. Imbagħad komplet qatt ma stennejt li kont sejra nsofri daqshekk, qiegħda nsofri bħal tifla ċkejkna. Ma rridx nitlob lill-Alla biex jagħtini tbatijiet akbar, jekk iżidhom li inġerrabhom bil-ferħ taw bil-għena għax ikunu ġejjin minnu. Imma jiena ċkejkna wiesi biex ikolli xi qawwa minn innifsi. Kieku kelli nitlob it-tbatijiet jien dawn kienu jkunu xi ħaġa tiegħi. Hekk li bagħad kien ikolli nġarrabhom waħdi u jien qatt ma kelli l-ħila nagħmel xejn waħdi. Bat Terezin qalet: il-Verġni Mbirka m'għandix Verġni Mbirka xi tħobb u għalhekk hija inqas ferħana minnha. Dal-kliem qalitu li darba waqt ir-rikreazzjoni tgħidilna Pauline. Isimgħu hawn is-semmija x'se tgħidilna di l-Qaddisa. Kont nitlob sikwiet lill-qaddisin bla ma jkolli tweġiba kif jiġri lilna. Iżda aktar ma jkunu torox għal dak li nitlobhom ara x'kienet tagħmel. Aktar inħobbhom. U Pauline qalet: staqsejt għaliex? Għax jien dejjem xtaqt aktar li ma narax lill-Alla u l-qaddisin tiegħu waqt li nibqa' fil-lejl mudlam tal-fidi, mhux bħal bnedmin oħra li xtaqu li jaraw u jifmu. L-għada lilu u l-ħuti tgħid Pauline li tgħidilna kull xorta ta' ħwejjeġ dwar dak li ġara fi żmien l-epidemija tal-influenza. Dan kien fix-xitwa tas-sena 1891 u 92. Kienet epidemija kiefra fejn mietu ħafna reliġjużi feta żgħira
u Terezin kienet tieħu ħsieb dawn il-morda. Ettila tajt Pauline, kemm tħabat u kemm kont ta' min jiggustak u jħobbok, żgur li dak Elena kollu ma kienx sinċir għax kont qiegħda tbati fir-ruħ u l-ġisem. Bitbissima weġbitni. Jien qatt ma nagħmel ta' birruħi f'xi ħaġa, jien nuri oħt dak li nkun qiegħda dak il-ħin, ma nurix dak li minix qiegħda tgħid lill-Lotta. Qegħdin fit-12 ta' Awwissu qed issemmija u din Terezin minn taħt l-ilsien qalet għatiju ħuti. Sejra vjaġġ twil, qalt li dan tgħid Pauline biex tifhem bih it-tluq tiegħi għall-irtir għax Pauline kienet sejra tagħmel l-irtir tagħha. Imbagħad waqt li tefet il-ħarsa tagħha lejn ritratt ta' saċerdot Bellier libes ta' soldat qalet li dan is-soldat hekk żvelt fid-dera tiegħu nagħtih parir daqs li kieku kien xi tifel żgħir nurih it-triq tal-fiduċja u l-imħabba. U tkompli tgħid min meta semmejt iż-żbula tal-qamħ, is-sentimenti tiegħi fuq in-nifsi huma aktar baxxi. Imma kemm hija kbira l-grazzja oħt li rċevejta l-għodu x'in is-saċerdot beda l-konfitjor qabel qarbinni. Il-konfitjor hija dik it-talba fil-bidu tal-Quddisa meta ngħidu nistqallalla li jista' kollox lilkom ħuti, qalet is-saċerdot beda din it-talba qabel ma qarbinni waqt li ssuktaw is-sorjiet kollha. Rajt lil Ġesu lest sabiex jagħti lilu nnifsu lili u l-istqarrija tal-konfitjor deritli umiljazzjoni hekk meħtieġa. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lill-imbirka Verġni Marija, lill-qaddisin kollha li jiena dniebt ħafna. Qalet iva, qed li l-nifsi jagħmlu tajjeb li f'dan il-waqt jitolbu maħfra lija lill-Alla u lill-qaddisin kollha. Bħal pubblikan ħassejtni midimba kbira. Tiftakruha s-silta tal-pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss refa' għajnejh lejn is-sema imma beda jħabbat fuq sidru jgħid Alla, ħenna lija għax jiena midneb. U Teresa tgħid, rajt li Alla huwa hekk mimli ħniena. Sibta ħaġa li tmiss lil qalbi li ndur lejn il-qorti kollha tas-sema ħalli permezz tagħha nitlob il-maħfra ta' Alla. U bil-kemm stajt inżomm id-dmuዕ meta l-ostja mqazza misset xuftejja. Kont imqanqla ħafna. Kemm hija ħaġa mhux tas-soltu li jiġġarrab din l-esperjenza waqt il-konfitjor. Naħseb li ġrali hekk minħabba l-mod kif inħossni bħalissa. Qed inħossni hekk
mimlija miżerja. Il-fiduċja tiegħi ma naqset xejn, anzi bil-maqlub. Il-kliem mimlija miżerja mhux tajjeb għal kollox, għax jiena għanja bit-teżori kollha divini. Iżda huwa proprju għalhekk li jiena numilja ruħi dejjem aktar. Meta naħseb fuq il-grazzi kollha li Alla oġbu jagħtini inżomm li l-nifsi sabiex ma nxerriġ dmuħ tarat il-ħajr il-ħin kollu. Nemmen però li jidmuħ li xerrid dal-għodu kien dmuħ tandima perfetta. Kif ma nistgħux innislu fina dawn is-sentimenti aħna. Huwa l-Ispiritu Santu li jagħtihom u li jonfoħ fejn irid. L-Ispiritu eżis semmija qed tgħidilna jonfoħ fejn irid. Pauline tgħid jien u Ħuti konna qegħdin insemmawla. Kif kienet żammet jibes meta konna qedniela biex tieħu ħsieb saħħitha, biex ma tqumx fil-ħin li tqum il-komunità u biex ma tmurx fil-kora l-motutji. Għaltinna, intom ma fimtunix meta żammejt jibes. Iżda jiena miltek għax ħassejt li intom rajtu kif tissikkaw iż-żejjed lill-Madre Superjura. Jien li l-Madre Superjura rrid ngħidilha l-verità kollha sabiex tara hi weħeda x'kelli nagħmel. Niżgurakom li kieku hi infisha kienet talbitni biex ma nersaqx għall-Qudiesa għat-qarbina għall-uffiċċju divin, kont nobdija mill-ewwel bil-ħlewwa kollha. Isjet il-qudiem Terezin lil Ħuta qaltilhom, hija xi ħaġa li ma titwemminx issa meta nista' niekol. Meta ma nistanx niekol anzi xejn qalet, għandi aptit ta' kull xorta ta' ħwejjeġ ngħidu aħna, tiġiġ, biċċiet ta' laħam, ros, ton, ħut. Imbagħad qalet, għad tkunu tistgħu tgħidu għalija ma kienx f'din id-dinja li għexet ħajjita imma fis-sema, hemm fejn kien it-teżor tagħha. U fit-13 ta' Wissu Pauline tgħid, kont qiegħda ngħidilha dwar xi ħsieb fuq is-sema li kien ġieni waqt il-kompjeta qalt li ngħid għalija, id-dwar li għandi huma biss biex nara x-xejn tiegħi. Dan jagħmilli ħafna aktar ġid mid-dwar kollha fuq il-fidi. U fl-14 ta' Wissu, fil-ħin ta' tqarbin qalt li ħafna tbatijiet illum moħħt matul il-jum kollu kemm qiegħda nġarrabkom. U fil-ħin tal-muttin qedtilha illum kellek ħafna tbatija weġbitni iva. Imma la darba nħobba qed tgħid. U Pauline qaltilha għaliex tħobba? Qaltilha għax jiena nħobb dak kollu li jagħtini Alla u nistaqsi semmija jien lili u lilek. Tgħid aħna nħobbu dak kollu li jibatilna Alla. U fil-15 ta' Wissu, fil-ħin ta' tqarbin, kon qiegħda mfakkara tgħid Pauline fuq dak li qal San Ġwan tas-Salib dwar il-mew ta' dawk li jiġu mtemma bl-imħabba. Tnieqet u qalt li jiena jkolli ngħid li Lena u l-għaxqiet jinsabu fil-qiegħ ta' qalbi, iżda ma jkunx ta' kuraġġ għall-erwieħ jekk ma jemnux li jiena sofrejt ħafna. Pauline tgħid qedtilha kif qiegħda nħoss l-agonija tiegħek oħt. U b'dana kollu diġà ilu xahar li inti kont qiegħda tgħid ħwejjeġ hekk sbieħ dwar il-mewt ta' mħabba. Qalt li dak li hekk dakinhar nerġa' ngħidulek propju issa, oħt. Eżis semmija. Tagħlim imprezzabbli timmeraviljak bi kliema din inqaddisa u ġveru. Ejjew nifqu illum.
Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill